Bilkemm bdiet il-ġurnata u diġà is-sitta ta' filgħaxija. Bilkemm wasal nhar it-tnejn u diġà l-ġimgħa. U x-xahar diġà spiċċa u s-sena dejjem tiqsar. U diġà għaddew 15, 20, 30, 40, 50 jew 60 sena minn ħajti. U nirrealizza li matul din il-mixja tal-ħajja li terraqt, tlift xi nies li kienu eżis għalija, ġenituri, raba, ħbieb. U forsi nintebaħ ukoll li issa tard wisq biex immur lura fi żmien. Imma ejja ma nsewwiċ qalbi. Ħa nagħmel kuraġġ u nipprova ngawdi iż-żmien li fadal qudiemi. Ħa nibqa' nfittex ħwejjeġ li jimlewli lill-qalbi u nagħti ftit aktar kulur lill-gris ta' ħajti. Ħa nitbissem lejn l-affarijiet iż-żgħar f'ħajti. U minkejja kollox, ħankompli ingawdi b'serenità ta' żmien li fadalli. U ħaniprova nelimina il-wara minn ħajti. Bħal issa nagħmilha wara, inħallija għal wara, naħseb fuqha wara. Hemm bżonn li nieqaf inħalli kollox għal aktar tard, bħalli kieku wara huwa tiegħi. Għaliex dak li ma nifhimx huwa li wara il-kafè jiksaħ, wara il-prioritajiet jinbidlu, wara is-seħer jinkiser, wara is-saħħa titlaq, wara it-tfal jikbru, wara il-ġenituri jixjieħu, wara il-wediet jintesew, wara il-ġurnata issir il-lejl. U wara il-ħajja tibda tirsaq lejn ix-xefaq. U ħafna drabi ikun tard wisq. Allura ħanamel sforz biex ma nħalli xejn għal wara. Għaliex jekk noqgħod inkaxkar saqajja biex nirsaq lejn l-oħrajn, nista' nitlef l-aħjar momenti, l-aħjar esperjenzi, l-aħjar ħbiberiji, l-aħjar fil-familja. Il-ġurnata hija illum. Il-waqt huwa issa. U mhux wara.